Fl-aħħar xhur dan il-gvern għamel minn kollox biex jikkontrolla s-sitwazzjoni tal-immigranti u jtaffi mill-pis ta' din il-problema f'pajjiżna. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela fl-intervista mal-Avem Malta fejn spjega l-istrateġija ta' Malta għall-immigrazzjoni. L-ewwel parti tas-soluzzjoni hija li żżomm l-immigranti milli jitilqu mill-Libja. It-tieni illi dawk l-immigranti li jitilqu jekk ma jkunux f'sitwazzjoni ta' distress, jiġifieri jekk ma jkunx hemm l-arqa li tkun qed hemmhekk, aħna ma nsalvawx, aħna m'għandniex obbligu li nsalvaw dajjes li ma jkunux in distress, mela, id-determinazzjoni ta' dawk li huma in distress. Dr. Abela sostna li qed jifhem is-sentiment u l-weġġat ta' ħafna Maltin, iżda qal li fl-istess ħin huwa obbligat b'liġijiet internazzjonali li jekk jiġu injurati pajjiżna jaffaċċja konsegwenzi koroħ. Minkejja dan stqar li meta wieħed jikkumpara ma' Lampedusa, Malta ħadet numru ferm inqas ta' migranti. Dan anke grazzi għal ħidma sfiqa tal-Forzi Armati ta' pajjiżna li b'dedikazzjoni kbira qed tagħmel minn kollox biex tikkoordina s-salvataġġ tal-immigranti. Kull persuna illi qed nospitawha f'pajjiżna u qed insalvawha mill-mewt, illi ma tosservax il-liġijiet ta' pajjiżna se teħel il-konsegwenzi tan-nuqqasijiet tagħha. Dak huwa prinċipju li jrid ikun ċar. U hemmhekk fejn tidħol iż-żieda ta' policing, iżjed policing u qed issir ukoll spjega l-Kummissarju tal-Pulizija wkoll. Iżjed pulizija fit-toroq, min ma josservax il-liġijiet se jkollu konsegwenzi u konsegwenzi ħoroġ. Meta mistoqsi fuq ix-xandir Malti, Robert Abela qal li jemmen li kull stazzjon f'Malta għandu jkun fatwali f'dak li jirrapporta. Jiena nemmen fil-pluralizmu fix-xandir u għaldaqstant kif il-Knisja għandha l-istazzjon tagħha, il-partiti politiċi għandhom l-istazzjoni tagħhom ukoll l-importanza li nkunu fattwali fit-tqassim fid-disseminazzjoni tal-informazzjoni, li nkunu factual. Il-Prim Ministru ddikjara wkoll li u l-ebda politiku ma kellu ntħil fid-deċiżjoni li jitwaqqaf il-programm Xarabank minn fuq l-iskeda tax-xandir nazzjonali u għatenna li għandu fiduċja assoluta fil-bord tal-PBS sabiex jagħmel ir-riforma meħtieġa fix-xandir nazzjonali. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li fuq livell ta' gvern qed issir ħidma fuq riforma tal-broadcasting policy b'mod holistiku. Lili minn dan Robert Abela tkellem dwar il-ħidma li saret fix-xhur li ilu jmexxi il-pajjiż. Nemnu f'governanza tajba, nemnu fil-insaħħu l-istituzzjoni. Tajna messaġġ Kummissarju tal-Pulizija issa wkoll bidla fil-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, il-Prim Imħallef. Ara kemm tajna messaġġi riforma fil-Korp tal-Pulizija. Il-mod kif għalaqna dialogu mal-Venice Commission u implementajna l-liġijiet. Mela ma tajniex il-metodu ta' ħatra tal-President tar-Repubblika l-ġdid tal-Prim Imħallef bil unanimu mal-Oppożizzjoni. Il-fatt li l-sistema ta' ġustizzja tagħna ma tħares lejn uċuħ. Il-Prim Ministru temm jgħid li huwa kbur il ħatmu tal-pajjiż f'Jannar li għadda u kbur ukoll ma kienx kaptan tal-Bnazzi imma kaptan tal-Maltemp.